Illum xandira diretta minn ġewwa l-istudios tal-Fondazzjoniju. Illum il-programm Dialogu qegħdin fil-preżenza hawnhekk hawn Fader Ray Toledo, magħruf x'vera, u ġabilna żewġ mistednin. Qegħdin nara xejn Fader Ray min huma dawn il-mistednin li ġibtilna llum. Koppja, hija u Pawlu Zutilli għodu l-Gutja. Għodjan mela. Hija Gutjan. Jgħodu għemmek għax mizzejtu u minnħalluqa. Minnaħluqa aħna kull għedin ċenaqlu ġifin nintaqaw regolari ta' spiss flimkien. Forsi konna l-opportunità mbagħad anke nitkellmu fuq dan il-ċenaqlijat. Illum però nitkellmu dwar il-ħadarba tkellimna dwar il-maħfra. Kemm sabiħa l-maħfra. U llum minn ftit ieħor se ntellaw in-numru tat-telefon ħalli nitkellmu magħkom għaliex dal-programm huwa proprju dialogu għalhekk. Huwa programm live biex iċċemplulna ħalli aħna nitkellmu dwar il-kmandamenti. Il-kmandamenti. Il-kmandamenti Fader Ray, nafuhom u ma għaxa u x'veru l-kmandamenti u nistgħu ngħidhom daqsxejn fil-bidu l-kmandamenti għaliex jiena konti qed kemm importanti li dawn il-kmandamenti għaliex jekk ma dawn il-kmandamenti ma nsegwuhomx ikunu l-kawża tal-vjolenza, right saying sabiħa ġifiri, il-kawza tal-vjolenza domestika, il-korruzzjoni, il-traffikar uman, il-serq, il-xenofobja u d-nibwit oħra tal-ġisem. Għaliex aħna ma nsegwux il-kmandamenti. Il-kawza ta' dan kollu propju għaliex ikunu id-disordni. Dawn aktar huma naturali x'veru ħajja sewwa ġifieri il-kmandamenti. Qegħdin nara xejn Fader Ray. Kif bdew dawn il-kmandamenti aħna nafu illi Mosè tala fuq is-Sinaj x'vera u tagħna l-kmandamenti. Però il-kmandamenti nistgħu ngħidu qabel kienu Mosè, x'ver, spjegana raqxejn dawn il-kmandamenti. Dawanti għal-numru tat-telefon, il-numru tat-telefon ħalli titkellmu magħna, qegħdin raqxejn dawn il-kmandamenti. Waqt li Alla xtaq li joħroġ il-poplu ludi mill-iskjavitu u wara li ħarġu permezz ta' Mosè, xtaq li jkompli tieħ id-direzzjoni kif għandu jgħix. U ta' dawn 10 nismejdu hekk 10 kelmiet. L-10 kelmiet nafuhom li tuhom lil Mosè u kien Alla stess li qiegħed jagħtihom. Forsi jekk hawn xi ħadd li qed jisma'na u jgħidu intant ħanibdew nerġgħu bl-kmandamenti. Imma interessanti għax Alla jħobbna. Dan huwa rigal. Bħal inti għandek il-missier li dan il-missier li l-ulidu qed jgħaddilu xi ħaġa li verament tant huwa l-qalbu. U qed jgħidu hekk għandek timxi. Liġi naturali biex ngħidlek huma minn natura ġifieri anke il-bniedem minn natura tiegħu iħoss illi speċi anke dawk illi jgħidu li ma jemmnux balla mhux vera. Illi dawn kemm importanti il-kmandamenti. Il-kmandamenti mhumiex xi ħaġa ġifieri ta' xi reliġjon biex ngħidlek, huma forsi hawnhekk tal-bniedem mhux vera. Forsi hawnhekk nistgħu niddiskutuha ftit għaliex l-ewwel kmandament jien u mulej Alla tiegħek, ma l-ewwel qed jaraf li Alla huwa jien huwa s-sit tiegħek, jien huwa il-ħalliq tiegħek. Mela jekk inti ma temmiex f'Alla,
Inti ġiġa l-ewwel komandament mhux qed jagħmel sens. Però jiena nixtieq nkun naf, ġifieri anke dawk illi għax dan il-programm huwa biex ngħidlek anke forsi hawn xi ħadd qed jisma'na u jgħid jiena ma nemminx balla. Sewwa. Dan però żgur li peress illi inti jekk ma temminx dawn il-kmandamenti, ġifieri, sewwa. Kemm huwa importanti ġifieri anke għal dawk illi jgħidu wara huma naturali, huma liġi naturali mhux vera. Dik li nixtieq qabel ma ndaħlu lill-Alla, sewa Alla ndaħlu. Mhux speċjali fuq għandek nistgħu naqsmuhom f'żewġ kategoriji. Għandek l-ewwel tlieta indirizzati lejn Alla. Tajjeb? U mbagħad għandek is-seba' l-oħra għax huma 10, is-seba' oħra indirizzati lejn il-proxmu. Allura dawk is-seba' l-oħra jekk inti ħatisraq il-liġi naturali tgħidlek tisraqx. Jekk inti ħatikdeb il-liġi naturali tgħidlek tikdibx. Waqt li l-oħrajn l-ewwel tlieta mingħajr ma jridu inti qed titfa' l-attenzjoni kollha fuq Alla biex inti għandek li tpoġġi l-Alla fin-nofs ta' ħajtek u s-sit tiegħek jienu l-mulej Alla tiegħek. It-tieni komandament. Jien ngħid ġifieri. Nistgħu il-kmandamenti orrajt vera Alla huma naturali anke dawk illi ma jemmnux b'Alla, dik li nixtieq nkun illi Għana naqbel miegħek għax hija naturali meta inti tirrifletti fuqek innifsek u tinduna jien min jien mhux ix-xbija tiegħu. Jien mhux hu li ħalaqni. Ħanġu minn dawk illi għax inti semmejt il-kmandamenti l-ewwel tlieta dwar Alla. L-Alla. Issa neħdu s-seba' l-oħra. Is-seba' l-oħra. Okej? Is-seba' l-oħra. Is-seba' l-oħra huma tixnejdhom mala x'inhuma. Ħanibdewhom. Ħanibdewhom malar. Dawk li m'għandhomx saqsmu Alla. Jien il-mulej Alla tiegħek, l-assemmix li sem Alla fil-bata, tajjeb, u li ħares il-ħdud u l-festik manġati. Dak huma l-ewwel tlieta. U mbagħad inti għandek is-seba' l-oħra. Ngħidu illum mod speċjali ħnaqbdu mill-liġi naturali. Jien naħseb kemm importanti. Issa qed nerġa' nirrepeti, tista' inti ma temminx balla u għalhekk dan il-programm huwa propju wkoll għal kulħadd għal kull min jemmen u ma jemminx balla. Ħanejġu fuq dawk is-seba' kmandamenti sewwa l-oħra li huma la tisraqx. Mela ir-raba' wieħed huwa weġġa' il-missier. Weġġa' fil-ommu. Il-ħames wieħed la toqtolx. Is-sitta la tiżnix. Sewwa. Is-seba' la tisraqx, it-tmien la tikdibx. U d-disa u l-10 tixtieqx wajx tal-oħrajn tixtieqsa jew il-ġiel tal-oħrajn. Ġifieri jiena llum laqtet il-sentenza ġifieri illi dan kien arċisqof fl-Uganda illi kienet jgħidek fl-omelija tiegħu illi l-kawża tal-vjolenza domestika, il-korruzzjoni, it-traffikar uman, is-seb, ix-xenofobja u dnubiet oħra tal-ġisem illi dawn il-kmandamenti nkasbruhom. Dik minn hemm ġej. Ma nafx tgħidu xejn forsi Marija tixtieq tiżid xi ħaġa fuq għadi. Ma nafx jiena nara illi kif nara jiena sewwa illi l-bniedem minnu nnifsu jekk tħallih għarriħu, jiena naħseb li aktar jiġbed kontra il-kmandamenti mill-li favorhom. Għax ħalli ħarrieħu, din fin-natura tagħna dal-kmandamenti tħosshom, mhux vera. Jekk inti tħoss fil-kuxjenza illi issa jien qed insaqsi ġifieri il-bniedem tal-lum għadu iħosshom dawn fil-kuxjenza dawn li huma biex ngħidlek liġi naturali li tisrax. Illum kulħadd minħabba li ħafna l-egoizmu. La tisrax, la tiżnix. La x'inhu ma tikdibx. La tikdibx. X'inhu dawn. Għadhom il-bniedem tal-lum
il-bnem tal-lum. Għadu jħossom dawn xtaħt. Le, jaħseb ħafna fih innifsu. Jekk pereżempju niġu għax-xewqat, jaħseb li għandu dritt tal-jom, jekk irid jisraq. Għandu dritt jisraq, ejja ngħiduha ma jisraqx. Ejja ngħiduha ma jisraqx bank. Imma jekk ikun fuq il-post tax-xogħol u dan jieħdu daw karti u noħodhom daw maskarti billi nitlaq naqa' mix-xogħol kmieni u nidħol tard, la ma nqabadx, ngħaddija mela mhux nux minn xi nħares li jidnub. La li għandi bżonn jien ħan jieħdu. Aħna għandna ma semmejtx id-dnub jien, imma fis-sens illi trid tħossu mhux veru dawn il-kmanda dawn li biex ngħidlek il-liġi bażika, mhux veru għax dana jiena nikkonsidrhom dawn bħala guidelines. Nifiguraw fit-traffiku, aħna għandna traffiku f'Malta, mhux veru biex wasal saw, donksija, okej? Issa, mur kieku ma nosservawx il-liġijiet. Is-sajns qed tifhimni, kemm ikun hemm aktar konfużjoni, aktar ma naslux sewwa, dik li il-kmandamenti, però trid tħossom x'taħseb qegħdin iħossuhom il-bniedem tal-lum, pereżempju is-sepp, il-korruzzjoni, iħossha l-bniedem tal-lum. Dal-ertenta ta' fakkarni. Mara f'mandamenti nistħallilhom. Ferrovija, għaddejja fuq it-trek tagħhom. Alla l-missier tant ħobna. Li urina minn fejn tittanti ferrovija. Li fil-każ tal-mandament il-ferrovija hija l-bniedem. Tista' taqbes mit-trek il-barra għax il-bniedem minn ma jrid dak li ma tantx dak li jħajru ikun irid jippruvaħ. Però kif inti toħroġ minn daw it-treks tal-ferrovija? Tisbalja, għax għandna l-missier elek ta' għomna hekk, biex inti tibqa' għaddej fit-triq tajba. Jien ma nafx intomx għax il-natural, is-supranaturali jibni fuq il-natural. Ħanibdew min-naturali ġifieri, please, Alla persa nsimma semmux għalissa, dak jidħol wara, nibdew fuq il-natural. Ġifieri kemm inkunu anke tara l-ħolqien, pereżempju, tara l-annimali sewwa jimxu fuq l-ordni, qed tifhem in-natura tagħhom, qed tifhimni? Issa aħna din Xejximenti ma ħanidek din, ġifieri, għax imbagħad hemm ħaġola, in-natura tal-bniedem stess, kif qegħdin ngħidu, hemm xi ħaġa illi dawn il-kmandamenti ma tridhomx. Sewa, fuq di kont qed nitkellem jiena, għax l-bniedem jisu għandu din il-ġid. Hemm tnejn. Hemm dik li qed tgħid inti in-naturali tal-kuxjenza li inti tixtieq tagħmel it-tajjeb u meta tagħmel it-tajjeb inti verament tħossok sodisfatt. Alla volja tkun weġġajt, alla volja tkun żebilħuk. Imma dik hija xi ħaġa li fik tħossha. Imma min-naħa l-oħra hemm taqbida oħra u t-taqbida hija li inti tixtieq tagħmel dak li trid int. Ħalli ninsa l-mument l-10 mandamenti u nseba dak li il-missirietna tad-deżer jitkellmu fuqhom, fuq is-seba' irjus mejta. Is-supervja, ir-rabja, l-ejra, ir-reba, it-telqa, il-gula, l-passjonijiet. Mela daw qegħdin ġu l-bniedem, is-supervja. Ġu fik inti għandek li inti qed tpoġġilek innifsek l-ewwel qabel l-oħrajn. Issa jekk inti ma tikkontrollax lilek innifsek, inti faċilment li tibda tikber. Punt ieħor li inti semmejt ukoll hija li inti semmejt il-kuxjenza. Li jiena kif inħossni. Imma hekk wieħed irid joqgħod attent għax il-kmandament ma tħosshomx. Il-kmandament inti ma tħoss bħal minn tibqat il-karozza u jiena nħoss li għandi nimxi fuq linja u naħa l-oħra, jiena għandi dik il-triq u fuq dik il-triq jrid nimxi jekk ma nħosshomx. Iva jew le, jiena fuq dik il-triq, importanti li nimxi fiha. Però sakemm nagħti n-numru tat-telefon, qegħdin niddiskutu aħna dwar il-kmandamenti. U sissa qegħdin naraw illi għalkemm hemm fina
illi kulħadd jixtieq ġveru li ma jiġix misruq, kulħadd jixtieq illi ma jiġix maqtul, kulħadd jixtieq illi ma jkitbux fuqu sewa, però fl-istess ħin aħna ġo fina hemm xi ħaġa illi ma nridx natura ġifieri kontra, ġifieri qegħdin fiġlieda aħna. U din ħassasikom din minn fejn ġejja din il-ħaġa aħna naħseb jien għax aħna nies liberi, ara fl-annimali. Ma ssirix dik, hux vera. Il-libertà. U x'nifhmu, għax aħna poplu, aħna bnedmin liberi u dik is-sabiħ tal-bniedem, mhux vera. Is-sabiħ tal-bniedem u l-libertà. Ma nafx, ġifieri, tista' tagħżel, tista' inti tagħżel jew timxi skont mhux istinti dawn l-affarijiet illi l-egoizmu tiegħek qed tifhimni illi ġielek tmur kontra l-kmandamenti. Jew inkella timxi skont il-kmandamenti. X'taħseb? Fakkar nismek Marija. Jiena l-iżjed ħaġa li taġġibni f'dak kollu li hija tiġri il-ksur ta' daw il-kmandamenti issa nerġa' ngħidu nħallu daqsxejn l-alla fil-ġenb għal ftit. Inti semmejt l-annimali. L-annimali oret mhux sejjer jisraq wieħed li ħalli għal flikel jippruvaw jisirqu ta' xulxin, imma ejmur x'imkien xi ħaġa żieda. Inti semmejt il-bniedem għandu ċerta minnu nnifsu jipprova jagħmel it-tajjeb. Alright, naqbel miegħek. Issa, sa ċertu żmien kien pereżempju l-om kienet tagħmel min kollox għal ulieda. Illum l-om għaliex toqtol il-ulieda jistess. X'ċara? Però ħajdu kif inhi. Għaraw ħafna Mhux kulħadd għala ħares. Għala ħares nsemmejk. Skont dawn il-kmandamenti ġifieri Imma ħafna. x'ċara? Aktar jinħassu dawk illi ma jimxu skont dawn il-kmandamenti. Imma ġara, għaliex? Dik għalli nistaqsu, u jiena nistaqsija mhux hekk biss illi sirna nibdlu lil uliedna mal-egoizmu. Pereżempju, inti tinqabad pregnant u jekk inti ħajkollok it-tieni jew it-tielet tarbija u inti ma tistax m'għandekx biex tħallas biżżejjed għax hekk inti ħadd ġib it-tarbija la tista' ssifer, la jista' jkollok l-air conditioning, allura inti l sant iżejjed tnejn kienu biżżejjed mela jiena daqshekk it-tielet wieħed inneħħih. Imma da mhux ibnek jew bintek. Fejn hu l-istint matern spiċċa? U dawn mhux qed insemmu ġifieri xi nies li m'għandhom idea ta' xejn, qed insemmu nies bil-għaqal serji u jiddeċiedu li jagħmlu l-abort biex jibdlu dan maħiex qed insemmu ġifieri min jaqaf is-sitt kmandament u mbagħad sar żball dan jkun koppja miż-żewġa normali qed jibqgħu jgħixu l-ħajja kif suppost. Jiena fil-fatt għandna telfu u grazzi li ċamplunna ħalli aħna din xandira live hawnhekk tajb li nitkellmu magħkom sewwa u qegħdin nitkellmu dwar il-kmandamenti. Mela, kellna telefonata ma il-numru huwa 21239 Aħna qegħdin hawnhekk f'xandira diretta qegħdin niddiskutu nitkellmu dwar il-kmandamenti, sissa għadna ma raħħalniex lill-Alla. Ġifieri inti bħala bniedem, jien bħala bniedem, inħoss ġofija illi jien ma nixtieqx min jispara. Bħala bniedem ma nixtieqx min jigdeb fuqi. Jien bħala bniedem ma nixtieqx min jikkalpestani jeqred lid-dinjità tiegħi bħala bniedem. Jien ma nixtieqx min jużani, jien bħala bniedem ma nixtieqx illi ikasbar u però fl-istess ħin jien qisu hemm xi ħaġa fin-natura wkoll illi ma żmerġ illi tmur kontra dawn ix-xewqat tiegħi, kontra n-natura tiegħi. Mela, għandna telefonata, Iva, hello.
Hello? Iva, edilna? Mela, edilna. Ok, jiena nara li fil-kmandamenti li ġjeb wieħed li hemm vast huwa s-sitt kmandament. Nixtiequ jellabora naqra fuq hekk jogħġbok? Prosit, fil-fatt, faderri, aħna assisent jina u inti, u ġvera. Jimmusa segretarita, imma l-aktar, imma ħanajder din. Ġifiri, l-ħadarru kanna din nitkalmu dwar il-qrar u koll, għax ħarġet dwar il-qrar. U l-aktar li ġu jgħallu, jħossuwa fil-ġismu taħħom, il-tana, anka jien ukoll. Sewa, dwar is-sitt kmandament. Il-kmandament l-oħra donnom għasem ħossuhom. Kif għalet Marija, xi kultant. Għasem ħossuhom, per eżempju, u mhux għall-familja jien nisraq, mhux għall-familja jien, tifhimni, isna ġustifikaw ruħna, tifhimni, semmit hemm ħafna affarijiet. Is-sitt kmandament, grazzi li tkellem. U fil-fatt, sinjur, jiena lil-rej kontetlu nitkellmu dwar is-sitt kmandament. Sewwa, għax daku sewwa, is-sitt kmandament. X'jgħid sew? Allura, is-sitt kmandament. Rejtina daqsxejn, għax għandna telefonata. Mela, Fil-qosor għan nisemmu mela. Għandek iż-żina u passjonijiet. Ma tistax tagħmel iż-żina u laqqas il-passjonijiet. X'inhi iż-żina u x'inhuma l-passjonijiet. Iż-żina hija fejn il-Katekizmu tal-Knisja jgħid fuq dan is-sitt kmandament meta inti ma tistax ikollok relazzjoni intima li ma tkunx martek jew żewġek. Meta inti jkollok relazzjoni intima, tajjeb, barra iż-żwieġ, u qed ngħidu żwieġ fil-Knisja, inti tkun qed tmur kontra is-sitt mandament. Dak huwa iż-żina. Min-naħa l-oħra għandek il-passjonijiet, jiġifieri dak kollu li inti imorru ma' xewqat, pornografija, masturbazzjoni, tajjeb, xewqat tiegħek innifsek, dak huwa kollu marbut mal-passjonijiet. Mela f'ftit kliem dak huwa ż-żina u l-passjonijiet. Ħafna mill-nies illum żgħażagħ u anke tfal, tajjeb, iqerru dan il-kmandament għax huwa kmandament li sfortunatament id-dinja tant qed timbuttaħ. Minn tkun żgħir, illum ġiġa l-fantasija l-image li inti jagħtuk hija ġiġa qegħdin ixewquk idaħluk biex inti ma tikkontrollax dawn ix-xewqat li hekk ma tpoġġihomx posthom faċilment ikollok imbagħad il-konsekwenzi tagħhom. Għanna telefonata, Iva, ma minn qegħdin nitkellmu. Iva, qegħdin nsemgħu. Tkellimna. Tismani? Iva. Ħanajt li qed titkellmu fuq kmandamenti. Iva. Jiena nixtieq ngħidilkom illi kmandamenti għamilhom il-Bambin għal Ġesu Kristu ġewwa. Però rrid ngħid illi il-kmandamenti ħadd ma jobdihom. Ħadd. La politikanti, la qassisin, la missawġin, la tfal, ħadd ma jobdihom. Għalhekk immorru nqerru ta' mbagħad. Ma solvejna b'daqshekk illi l-imbagħad erru nerġgħu nagħmlu l-istess. Le, fimtek. Ma nistax ta' posejrin t-duni għax il-kmandamenti mhux kmandamenti, ħadd ma jobdihom il-kmandamenti. Naħseb fuq. Għandek raġun, vera. Ma min jibdi jobdihom, ma jibda mill-kbarat. Sa nixkef wieħed li għandna ġod-dinja. Ma jibda min jibdihom, drugs, min kollox hawn. Min jobdihom il-kmandamenti. Ħalli nitkellmu, grazzi Sinjur ta' dik il-programm. Qed nieħu pjaċir dan il-kumment li għamel ħabib tagħna. Jiena ħammur iktar lil hemm. In-nies ma jfuhomx għax ma jfuhomx il-kmandamenti. Jiġifieri jekk tgħidulhom li huma l-10 kmandamenti, jiena naħseb ftit issib nies li jafu min huma li huma l-10 kmandamenti. Barra minn hekk, meta inti tidħol fuq kull wieħed, aħna semmejna ftit is-sitt kmandament, forsi qudiemna u konna ċans li nagħmlu diskussjoni sħiħa fuq dan il-kmandament. Imma xi tfisser jien hu l-mulejala tiegħek l-ewwel kmandament? Xi tfisser li inti għandek m'għandekx issemmi l-isem Alla fil-bata? Tidaj.
Allura, jekk taqbiżlek, allora jiena naħseb li hawn ħafna nuqqas ta' talim jew ma tantx interessawna li għandna daw l-10 kmandamenti dak kif semma ħabib tagħna tajjeb dik il-ferrovija li inti tittimxi fuq dawk il-linji xi kultant aħna ma jinteressanix. U għek nagħmel mistoqsija jien forsi ma nafx hekk titlux minnha. Kollox jorbot mal-kmandamenti mar-ruħ tiegħi. Għax il-kmandamenti li qegħdin joħonquni ir-ruħ, ir-ruħ mbagħad lill-persuna tiegħi il-ġisem tiegħi kollha l-konsegwenzi fuqi. U xi kultant dik li aħna maħniex ma tantx interessana, jiena nieħu pjaċir insemmi l-Vanġelu meta dak iż-żagħżugħ mar quddiem suq qallu x'għandi nagħmel biex naqlis tal-ħaler ta' dejjem. Jekk inti ma tagħmilix dik il-mistoqsija, inti l-kmandamenti ma jimportax bihom. U tisu jieġbu qed tagħmilhom il-kmandamenti. Imma tagħmilhom u tgħix u ma tosservhom għax inti qed tmur lil hemm, inti tixtieq li inti wara mewtek anke minn issa stess tibda tipparteċipa biex tmur lejh. Fadli, inti semmejt illi il-kmandamenti in-nies ma jafuhomx. Naqasta Sewa, jiena xtaqt illi illum qabel ma tħodu fuq Alla, ħalli nkunu ma semmux għalissa. Tgħidli kif ma inta assis ma tista' semmi. Mela le. Imma ħalli nuru lin-nies li dawn huma tantu biex tgħix bħala bniedem, anka bħala bniedem illi orrajt inti tgħid jien ma mmurx knisja ma x'ismu, dawn huma gwida għalik ukoll. U ġveru, forsi hemm xi ħadd qed jarana jgħid dawn assisin dawn iridu jżaffnu l-Alla fin-nofs. Fimni, għandna mhux dak l-iskop tagħna, aħna qegħdin hawn propju biex għamil li trid, ġifieri nieħdu gost kieku naraw il-knejjes tagħna jintlew għax l-isgrazzatament qegħdin jiżvojtaw, u ġviera, qegħdin jiżvojtaw. Però ħanibdew minn naturali ġifieri, ħanibdew b'dak illi aħna bħala bniedem li għamilna bnedmin. Alright? Nafu, però dawn l-iktar raffarijiet bażiċi biex tgħix, biex għax inkella mhux ġungla nkunu, qed tifhimni, qalbnu ġungla, qed tifhimni. U l-mulej tagħna l-libertà kemm sabiħa l-libertà. Edha daqsxejn fakkar ismek Pawlu. Il-libertà, u veru tagħna il-libertà lilna. Vera tagħna l-libertà u aktar mill-libertà għandna rida ħilsa kull bniedem. U kemm sabiħa. Kemm sabiħa, semma. U dak li għamilna bnedmin lilna, ġifieri l-annimali m'għandhomx. U Virġini tax jiena ġultant, Mhux anke l-istat Alla ħares ma kellux il-liġijiet tiegħu. Is-senjur li ċempel ftit ilu ħadd gost nisimgħu, imma Alla ħares ma nimxux bħalma l-istat għandu l-liġijiet tiegħu biex nimxu magħhom għax inkella jkollna ġungla. U l-istess ħaġa għandna l-mandamenti huma ferm aktar perfetti minn kull liġi li jagħmel l-istat. Il-nota kieku nimxu fuq il-mandamenti vera, għana semmejna 6 mandamenti ftit ilu. Immaġina kieku l-familji tagħna jonoraw vera 6 mandament kemm ngħixu ħajja aktar. U l-mandamenti mhumiex tal-Kattoliċi biss. Il-mandamenti huma ta' kull bniedem sewwa li hawn fid-dinja ġviera. Kemm huma sabiħ aħna f'dal-programmi faderrej li nkomplu ħaniżviluppaw għax imbagħad wara ħantikom daqsxejn ħint ġifieri sa fejn irtu naslu fil-beatitudnijiet, ġifieri ma għalissa ħanibqgħu daqsxejn fuq dawn il-kmandamenti. Jiena kienu sinjura hawnhekk ċemplinna għalina ħadd miet josserva l-kmandamenti. Faderrej qal illi għax ma nafuhomx il-kmandamenti. Inti forsi li qed tarana hawnhekk. Tkellem magħna daqsxejn. Inti tħosshom il-kmandamenti, tħoss illi tittgħix. Marija qaltilna llum ma jħossuhomx, għax ma jafuhomx, ma nafx. Taqblu magħha din il-ħaġa, inti illi qed tarana,
xi tgħid fuq il-kmandamenti? Jew meta tismana qed tifhimni tgħid dawna qegħdin jitkellmu lingwa li m'qegħdinx ma nafx ta' ġifieri, qegħdin jifhmuna n-nies ma nafx jekk qegħdin jifhmuna. Qegħdin naqxi Marija. Naħseb li veru li l-maġġor parti tan-nies ma jafuhomx il-kmandamenti. M'għandhomx li x'kien idea, mod speċjali Tħosshom ġo fejn. ċerta Tħosshom ġo fejn imma ta' Right. suppost. Suppost, imma mbagħad inti ħadħoss li għandek pereżempju jekk inti żagħżugħa għandek tonora, tħobb, tweġġaħ il-ġenituri tiegħek. Imma xejn qed jiġri. Mal-ewwel intobb naħduha kontra l-ġenituri. Nitilqu l-barra, nsabtu l-bib, imbagħad naslu biex nitilqu mid-dar. Għax il-ġenituri provaw jikkoreġuna, mela fejn hu r-rispett lejhom. Ismagħhom, għażanqas. Ara x'ħejdulek, imbagħad ħalli wara snin imbagħad terġa' tiġi fi kliemuhom, imma f'dak il-punt inti ma tismagħhomx, mela qiegħed m'intix iġibilhom rispett. Jekk inti tixtieq xi ħaġa, taqbad u noħodha, taqbad sraqta, ħatta, mhux serq dak, imma il-kmandamenti propji jiena naħseb ħadd minn ċerta ġenerazzjonijiet l-isfel, iż-żgħar, ma jafuhomx, għas għandhom idea tagħhom. Meta aħna nitkellmu magħhom bħala ċenaklu kif issa nitkellmu aktar quddiem, niltaqgħu ma' dawn in-nies u tgħidilhom taf inti li ma tistax, ġufni, ma tistax inti tmur torqod id-dar tal-arusa tiegħek magħha fis-soda. Jekk ma tistax għaliex. X'hemm xi żomni? Interessanti di. Fux qegħdin jiksru mandament, per eżempju, issa jgħidaw anka ħansemmi l-omosessualità, sewa, illi allura speċi daħal iż-żwieġ bejn l-omosessuali. Allura, daka naqatti sejn ma nafx ġifieri, dawk huma ġifieri immorru kontra l-kmandamenti. Tifhimni din ħaneċara ħaġa, x'inti qed tgħid tħosshom. Marija ta' kemm semmet punt, għandek ġufni. Iħoss li ma qed jagħmel xejn ħażin talli qed imur jorqod ma' tfajla. Ma qed iħoss xejn li jagħmel ħażin. Jiena dan l-aħħar kont ġieli naħseb bħalma jkollkom opportunitajiet oħrajn, ġieli titkellem ma' xi ħadd pereżempju li tilef il-ommu jew l-oħtu u għandu rabja kbira kontra Alla u jħoss li għandu din ir-rabja u dik ir-rabja ġustifikata qed iħossu b'dan il-mod u għana qegħdin ngħidu qed ngħid ma tistax timxi fuq dak li tħoss għax dak li tħoss mhuwiex il-verit, mhux inti veru qed tħossu, imma mhijiex dak li inti għandek tagħmel. U hekk huwa il-kmandamenti ma tħosshomx, inti qed tgħid tħosshom. Jiena qed ngħidlek le ma tħosshomx. Il-kmandamenti ma tħosshom. X'inda tagħmel punt żgħir hawnhekk għalhekk Għandna telefonata. Għandna telefonata, ħa naraw daqsxejn, nisimgħu daqsxejn. Iva? Għandna telefonata? Hello? Qed nisimgħu? Għejdilna? Hello, kellimna? Kellimna? Iva, qed nisimgħu? Il-komandamenti, suppost kulħadd jafhom mhux kulħadd tallimhom. Ara ġara f'Sodoma u Gomorra għax kulħadd tagħmel erjiet u ħadd ma tas il-komandamenti. Fimtek. Xi trid tgħid bija, għejdilna daqsxejn. Iva, għejdilna daqsxejn, xi trid tgħid bija di? Hello? Kellimna, ma importax. U naħseb jien l-irid jgħid, jiġifieri il-kmandamenti għal kulħadd jafhom sewwa. Imma mhux kulħadd. Naħseb li rrid jgħid dana il-ħabib tagħna huwa li inti mbagħad għandek il-konsegwenzi tal-li inti ma timxix fuq il-kmandamenti Sodoma u Gomorra, għalfejn Sodoma u Gomorra. Il-mulej ta' sinjal ċar.
kien hemm dawn il-pajjiżi fejn is-sess kienu qegħdin bla kontroll ta' xejn. Meta qed ngħid bla kontroll ta' xejn, bla kontroll ta' xejn. Raġel ma mara, raġel ma raġel, bla kontroll ta' xejn. U mulej tan beda jara dal-ħażen tiela li ma felaħx jagħmel dal-ħsara. U ta' sinjal. Bat l-anġi tiegħu għal jaqra propju il-ġenesi jaf x'ġara li ħareġ biss familja waħda, il-familja tal-Lot. Oħroġ minn hemmhekk. U illum nafu li anke mill-istorja vera ġifieri mhijiex biss ġrajja imejja wkoll verità tajjeb li l-post tajjeb niżel xita ta' kubrit u nar li mulej ta' sinjal. Għax dak il-mod il-bniedem mhux ħajikber imma qed ifittex l-egoizm tiegħu. U dan huwa l-punt li kont qed insemmi l-ewwel. Kemm il-darba il-bniedem hekk ma jikkontrollax lilu nnifsu, il-ħażen jirkbu. Tista' tieħu s-supervja, tista' tieħu r-rabja, tista' tieħu r-reba. U inti jekk ma tikkontrollax dawn l-affarijiet, inti tħoss li inti għandek tagħmilhom, imma ma tkunx miexi f'dak li qiegħed tagħmel il-ġid lilek innifsek. Issa, semmejt li, allura, ħanejdi, semmejt il-kontroll, semmejt importanti, kontroll. Pero donnu, għaw min jgħidlek, mar ġol ħafna leġijiet, ħafna tliflek il-gost tal-ħajja, xigol tant. Għed tifimni? Allora tridna tal-mużew intilna. Għed tifimni? Tridna minnar gost, minnar b'daqs il-pjaċir. Allora toqtu il-pjaċir dak li jkun. Għed tifimni? Tridu jqod b'dek marbuta, ma jagħmel xejn. Kollox għal-ġid tagħna. Kollox għal-ġid tagħna. Li għandek fil-fondament forsi tista' semmi ftit dan il-każ, u fil-fondamenti l-oħrajn, x'inhu l-pjaċir li inti sraq xi ħaġa, orajt għajdi ħangawdija. Orajt. Imma ma jistax jien li kont se nidħol l-ewwel fuq punt żgħir, fuq il-żgħażagħ. Kontu qegħdin tgħidu li iż-żgħażagħ ma jafux li qegħdin jiksru s-sitt komandament. Għalhekk ma jimpurtax imur jorqod ma' tfajla, ma jimpurtax, jisu ma ġara xejn, jisu dritt tiegħu, il-biċċa tax-xogħol qiegħda li. Ħadd minn meta jkunu żgħar mu jgħallem lit-tfal kif suppost illi hemm il-kmandamenti u trid timxi magħhom u xi jfissru. Trid tara l-ewwel aħna l-kbar nafuhomx biex nistgħu ngħadduhom liż-żgħar. Imma ejja ngħidu nafuhom u ngħadduhomlhom. Kemm qegħdin ngħadduhomlhom preċiż kif suppost, għax imbagħad għandek dawn se jmorrulek l-iskola. L-iskola ta' dawk l-età 9, 10, 11 għandek workbook illi ġiġa qiegħed iħajjar assess. Qiegħed iġielek tipprova x'taq ġibtu miegħu għax għandi kopja tiegħu. Qiegħed iħajrek. Mela inti ma xiex ħatimxi, għad għandek 9, 10, 11 ħatibda tesperimenta. Ħatesperimenta jew ħatimxi ma' kmandamenti. X'in il-liġi propja, x'in il-way forward propja? Nixtieq ikun hawn xi żagħżugħ jew żagħżugħa, jew forsi ma taqbilx magħna, tibżax ċempilna. Qegħdin aħna qegħdin f'diskussjoni nitkellmu dwar il-kmandamenti. Tajjeb illi jekk ma taqblux magħna tibżawx tkellmu, qed tifhimni? U jekk inti il-kmandamenti għalik jew ma taqbilx magħhom tibżax, kellimna. Saw, aħna din hawnhekk propju biex nitkellmu, dialogu magħkom, ħalli naraw daqsxejn il-ħajja tagħna mhux vera kif tista' tkun aħjar. Fakkarni, għeddilna daqsxejn din ħaġa tal-kmandamenti semmejna s-sitt kmandament. Kmandamenti għammun jedek kmandamenti oħra ma namluhomx, per eżempju. Għana fil-daħni ħallejt mirijieti għana kollox ġnub issa, għattifimni, ġviri kollox ġnub, dik il-bieċ ta' xol. Issa ġnub naqas vera.
Imma xultant donnu ejdilna f'rej, fadali. Jiena dajsa. U f'din id-dajsa għandi t-toqba. Għandi wieħed mis-seacox qed jirlikja. Jiena nista' nagħti każ fuq kemm għandi lussu ġewwa, l-iktar ħaġa li għandi importanti l ħaġa li nagħmel huwa insolvi dik il-problema ta' dik it-toqba. Issa, għalhekk qed insemmu il-kmandamenti għax huma il-bażi. Nista' nitkellem fuq affarijiet u kemm il-darba nintaqgħu ma' nies speċi jgħidlisma' il-mhux l-importanti ma tweġġa' l-ħadd. U daqshekk, jien ma srat il-ħadd u nagħmel kollox. Le. Inti ara eżattament kif inti qed tgħix. Tajjeb, ejja nsemmu pereżempju it-tieni kmandament, id-da. Li inti qiegħed issemmi l-isem Alla fil-bata. Jiena meta kont kappellan f'diversi postijiet, kont verament inweġġa meta nisma' mhux biss in-nisa jidhaw, tfal jidhaw. Tfal jidhaw 6 snin, 7 snin, 8 snin. Jew inkella nies b'diżabilità ma jitkellmux, ma jafux jitkellmu. Imma mbagħad id-da tant joħroġ ċar. Qiegħed inti tuża l-fakultà tal-vuċi tiegħek, tal-kelma tiegħek biex inti toħodha kontra Alla. Għaliex għandek tagħmilha din? Għaliex m'għandekx tfaħħar lil Alla? Għaliex kull ħaġa ħażina li tiġina għandna inwaħħlu f'Alla? Għaliex? Inti nagħmel din l-osservazzjoni, semmej dan it-tieni kmandament. Tajjeb, li sfortunatament daħal ħafna fostna u qisni. L-aħħar darba kellna l-programm u Simon Merċiqar semma li fl-idea tiegħu id-da m'għadux daqshekk. Semmija ġifieri. Laqatni, jiena dan l-aħħar laqatni, kienu qed jaħdmu fejn noqgħod jien qudiemi. Ma taqbilx il-naqas id-da. Ma nafx għax jiena qed ngħidlek jiena sejna f'kuntest fejn għejxin, imma id-da li anke nisma' jien kważi kuljum. Tajjeb mit-triq minn daw, id-da nisimgħu. Ħalli nisimgħu għandna telefonat. Iva, moment nitkellmu. Hello, moment nitkellmu. Iva kellimna. Hello. Hello. Iva. Hello. Hello. Yes? Iva kellimna please. Jitkellmu għadhom. Iva kellimna. Ħanajdek jiena ngħid. Illi fid-dinja minn dejjem kien da mill-bidu tal-ħolqien. Hawn il-ħażin u hawn it-tajjeb. Sewwa? Hello? Iva qed nisimgħu tgħidilna daqsxejn. Hawn il-ħażin u hawn it-tajjeb. Issa, aħna fil-kuxenza tagħna anke hekk jiena bniedma ħażina, qed ninduna li jekk jiena sraqt xi ħaġa, jiena għamilt ħażin. Jekk jiena qed fuq ħaddieħor, jiena għamilt ħażin. Jekk jiena nara f'da għalhekk miċċokom tad-dottrina, aħna meta mmorru id-dottrina imberkin dawn li kienu jallmuna tal-mużew hawnhekk anke mill-raħal ġdid qed inċempel jallmuna tant illi m'għandniex nagħmlu hekk, imma aħna qegħdin